Fl-aħħar xhur twettqet proposta elettorali li l-Partit Nazzjonalista wkoll għamel qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Il-proposta 198 tal-programm elettorali bit-tema Jien Nażel Malta li fost l-oħrajn kienet tajt nistabbilixxu klinika fid-Dipartiment tas-Saħħa Nazzjonali għal ħtiġijiet tal-ġeneru bin-nies imħarġa meħtieġa. Fil-fatt, konsultazzjoni pubblika li l-Gvern għamel fl-aħħar xhur waslet biex fl-imtarfa infetħet klinika għal ħtiġijiet tal-ġeneru. Dan bħala parti mill-Programm Nazzjonali għal kura tas-saħħa tal-persuni transgender. Quddiem il-klinika d-Deputat Prim Ministru Ministru tas-Saħħa Chris Fern ringrazzja lil dawk kollha li kienu involuti fil-bord ta' konsultazzjoni u li grazzi għal ħidma tagħhom jista' jingħata servizz tal-ogħla livell lil persuni transgender li rikonoxxa li jkollhom ħtiġijiet mediċi differenti minn oħrajn. Fil-bord konsultattiv, il-Partit Nazzjonalista kien rappreżentat minn Alex Manġon fisem il-Forum Opportunitajiet Indaqs li Manet News spjega l-impenn tiegħu tal-partit biex persuni transgender ikunu jistgħu jingħataw din it-tip ta' għajnuna wkoll. Fil-fatt, il-klinika l-ħtiġijiet tal-ġeneru toffri pariri u servizzi diversi minn professjonisti multidisciplinari fejn stmat li sissa hemm 30 persuna li qed jieħdu xi tip ta' servizz. Fost proposti oħrajn li l-Partit Nazzjonalista preżenta fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet kien hemm iżjieda fl-edukazzjoni fost il-poplu għal aktar kuxjenza dwar dan is-settur. Fost l-oħrajn b'attivitajiet fl-iskejjel u postijiet pubbliċi oħra biex tkun promossa d-diversità fl-identità tal-ġeneru u l-orjentazzjoni sesswali fost l-istudenti daqskemm fost l-allima. Il-Partit Nazzjonalista suġġerixxa wkoll li fl-iskejjel ikun hemm għalliema speċjalizzati fl-appoġġ għal persuni LGBTIQ.